Tibdiliet żgħar f'dawk li huma l-protokolli għall-iskejjel u ftit li xejn serħan il-moħħ għall-għalliema u anke għall-istudenti. F'konferenza tal-aħbarijiet il-Ministru tal-Edukazzjoni Justin Caruana ħabbret tnaqqis żgħir fid-distanzi bejn l-imwejjed tal-istudenti mit-8 sena l-isfel kif ukoll dawk mid-9 sena l fuq. Madankollu konfermat li l-maskli jridu jibqgħu jintlibsu f'kull ħin. Il-ġenituri mhux se jitħallew jidħlu fl-iskejjel għall-attivitajiet u l-assemblies fl-iskejjel se jkunu jistgħu jsiru f'okkażjonijiet partikolari biss. L-istudenti issa se jkunu permessi jattendu għal sessjonijiet ta' prattika fil-laboratorju u għall-edukazzjoni fiżika. Madankollu jibqa' mhux ċaru se jkollhom lezzjonijiet ta' drama, l-arti, il-mużika, il-PCSD, ix-xjenza u ħafna suġġetti oħra. Wara li s-sena l-oħra, l-għalliema ta' dawn is-suġġetti tpoġġew fil-klassijiet minħabba nuqqas kbir ta' riżorsi umani. Fil-fatt il-Ministru Caruana mistoqsija jekk din is-sitwazzjoni u se tirrepeti ruha baqgħet ma tridx tagħti tweġiba ċara. L-għalliema tal-peripetetik, tal-art, tal-drama, tal-PSD, tal-science, tal-IT, fil-literacy hemm ħafna. Daw sena l-oħra kienu tpoġġew fi klassijiet primarji biex jagħmlu l-itfal ta' klassijiet. Dis-sena se jkollhom is-suġġett tagħhom? L-irwol tal-edukatur huwa li jagħti l-edukazzjoni skont il-ħtieġa u skont l-eżiġenzi. Bqajna nistaqsu jekk l-istudenti hux se jkollhom dawn il-lezzjonijiet u jekk l-għalliema ta' dawn is-suġġetti hux se jgħallmu is-suġġetti li jispeċjalizzaw fihom. Jiena qed inwieġeb u ngħidlek li l-edukaturi tagħna huma professjonisti. M'għandix dubju, ħajkollhom is-suġġett tagħhom? Ħankomplu b'aktar ġurnalisti, Ministru. Kollhom is-suġġett tagħhom? Min imissu għal aktar mistoqsijiet, please. Tlabni wkoll konferma jekk l-istudenti ta' MCAST, Higher Secondary u istituzzjonijiet oħra edukattivi u se jattendu fiżikament minn Ottubru. Madankollu anke hawn il-Ministru ma kienx komda biżejjed biex tagħti risposta definittiva. Jiġifieri MCAST, Higher Secondary daw kollha jattendu fiżikament full time. Il-protokolli hekk qed b'dik l-intiża. Aparti dan ma netat l-ebda garanzija lil ġenituri ta' tfal b'diżabilitajiet li għaddew sena martirju wara li ġew imċaħda milli jattendu fiżikament is-sena li għaddiet minħabba problemi ta' riżorsi. Anzi, flok serħet ras il-ġenituri, il-Ministru farfret minn fuqha. Li nista' ngħidlek huwa li min ma attendix minħabba ċirkostanzi ta' vulnerabilità. Fl-ħarsijat bosta għalliema u LSIs ikkumentaw fuq il-fatt li sa issa għadhom imdendla u bla idea ta' liema klassi se jkunu qed jgħallmu jew liema studenti se jkunu qed jissapportjaw. Dan ifisser li mhux se jkollhom żmien jippreparaw. Mistoqsija dwar dan it-tkaxkir tas-saqajn il-Ministru qalet biss li l-proċess għaddej u tefata fuq l-Statementing Board. Dak huwa proċess li fejn jidħlu l-LSIs, għandna separaw it-tnejn l-għalliema u l-LSIs. Inti għandek l-LSIs jingħataw il-cases skont l-Statementing Board. Intant wara l-konferenza ta' Justin Caruana l-Union tal-għalliema qalet li wieħed kien jistenna li la kienet kwestjoni ta' emendi fuq il-protokolli tas-sena l-oħra l-affarijiet setgħu tħaffu aktar. Tal-istess fehma il-Partit Nazzjonalista li laqgħet tħabbir iżda saħaq li bidliet tant minimi setgħu tħabbru aktar kmieni biex jaqtaw l-inċertezza fost l-istudenti u l-ġenituri.